Fil-5 ta' Ġunju jitfakkar il-Jum Dinji tal-Ambjent u kien għalhekk li l-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent ħadet din l-opportunità biex tinsisti fuq il-bżonn li jsiru t-tibdiliet meħtieġa ħalli nipproteġu l-ambjent tagħna u l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini f'pajjiżna. Il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja appellat biex isir studju nazzjonali dwar il-proprjetà minn entità awtonoma li ma' studju għandu jintuża r-reviżjoni tal-pjan strateġiku dwar l-ambjent u l-iżvilupp u l-pjani lokali. Semmit ukoll l-importanza li jingħata vito lill-awtorità dwar l-ambjent u riżorsi u l-sovrintendenza tal-wirt kulturali fejn jitlu proġetti li jaffettwaw siti jew proprjetà li huma protetti mill-liġijiet li permezz tagħhom twaqqfu dawn iż-żewġ istituzzjonijiet. Apparti dan hemm bżonn li ma jkomplux jiġu applikati l-kunċetti ta' preċedent u aspettattiva leġittima fil-proċess ta' deċiżjonijiet. Dawn il-kunċetti m'għandhom l-ebda bażi fil-liġi tal-ippjanar u m'għandhomx x'jaqsmu ma' prattika tal-ippjanar li tagħmel sens. Semmit ukoll il-ħtieġa li tkun introdotta liġi li tindirizza l-kwistjoni tal-istorbju u l-effett li dan qed iħalli fuq ir-residenti, inklużi sejjes marbuta ma' divertiment li jibqa' dejn sa tard bil-lejl. Il-Kummissjoni appellat l-awtoritajiet biex jaġixxu minnu fih ħalli tassew jipproteġu l-ambjent naturali u urban li jsostni l-benesseri u s-saħħa mentali tal-Maltin u l-Awġin. Il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja fakret kif għaddew 3 snin minn meta qalqet il-konsultazzjoni pubblika dwar reviżjoni ta' Rural Policy tal-2014, policy li ddaħħal Gvern Laburista u li permezz tagħha Bord Ġebel fi kampanja jinbidel f'bini abitabbli. Din il-policy u l-applikazzjonijiet tal-iżvilupp li qed jistennew li jkunu approvati taħta qed jgħeddu l-integrità ta' siti Natura 2000 u reviżjoni ta' din l-istess policy għadha ma ġietx approvata. Dan fil-waqt li għadha ma tieħdet ebda azzjoni biex tinbidel Development Control and Design Guidance tal-2015 policy li qed tkun il-kaġun tal-qerda tal-irdumijiet f'Għawdex. Bir-riżultat li f'medda qasir ta' żmien Għawdex tilef il-karatteristika tal-pajsaġġ uniku tiegħu.